B'Nadar mezza style komunità ta' Marsa Xlokk Fluttu. It-traġedja li laqtet il-Antwan de Gabriele fuq fom kulħadd. Dejjem daħkan, dejjem ikellem il-kulħadd, jisellem il-kulħadd kien Antwan berqa fil-bnazzja għalina kienet. Ix-xatt ta' Marsa Xlokk is-sibt filgħodu kien għadu taħt xokk. Kien xlukkaj ngħidlu laqqas ngħidlu li hu żejtuni għaliex qatt ħaħajtu. Kulħadd l-istess kelma. Kien jgħaddi kuljum u kulħadd kien ikellmu jiċċajta bid-daħqa f'wiċċu. Antwan de Gabriele li l-ġimgħa filgħodu nstab bla ħajja mexħud fuq ġenb ta' triq Anton Butiġiċ iż-Żejtun ma kienx isuq. U bil-lejl mbagħad kien jitlaq, ma naħseb jien anke bil-mixi kien jitlaq iż-żejtu għax kien jaqbad it-triq dritta mbagħad kemm jaqbad dik it-triq u jispiċċa fil-dik it-triq fejn tajru eżatt. De Gabriele li kellu 51 sena għamel omru jaħdem f'numru ta' ristoranti u kafetteriji f'Marsa Xlokk. Dispjaċir kbiru, tlifna ġawra fil-catering għax kien bniedem id-dedikat. U kellu relazzjoni sabiħa ma' ħafna minn dawk li kienu jaħdmu fl-industrija tal-catering f'dik iż-żona. Kim tifel sew, Anton, njadi saħdej li kemm għandek pjanti sbieħ u hekk. Naqsmu daqsxejn esperjenza fil-għodu qabel nibdew ix-xogħol. Kien wieħed mill-aħjar tfal li kien hawn isfel. Min barra l-abbiltajiet tiegħu f'din l-industrija, Antwan kellu wkoll talenti oħra, kif spjegalna anzjan li kien sit tar-restorant. Antwan kont nafuh li kien dilettant ta' tpinġija. Dik il-ħabta tal-miliet, kulħadd ipinġi maħġieġ, allura kont nkellmu jiġi għamel xi 3 snin infejla, ipinġillek maħġieġ. U darba għalli li timpinġilek il-port, għax Anton kien ipinġi biex nwaħlu hawnhekk għax dan huwa li żjed kanut antiku wkoll għalli kelli jkollok tifkira tema. Xukkejt rud il-bieraħ. Aparti d-dieqa għat-telfa ta' ħajja tant prezzjuża fost dawk li tkellmu magħna kien hemm ukoll element ta' rabja għal dak li seħħ u li forsi seta' ġie evitat. Għax dik it-triq taż-Żejtun ukoll ilhom jwedu li ħajamlu l-kameras, pero għaw Malta kulħadd taref mbagħad wara.